konferma li l-Gvern Laburista ma konsulta maħat meta ħolhom bil-proġett Massiċ fil-bajja pittoreska ta' Marsa Scala. Dan ħareġ mill-laqgħa straordinarja tal-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala immexxi minn maġġoranza Laburista li kienet sfurzata ċedi għal pressjoni ta' residenti u tivvota kontra l-proġett kif qed jippreżentah il-Gvern. Fil-fatt 8 mid-9 kunsillieri lokali ivvotaw kontra l-proġett fil-waqt li wieħed mill-kunsillieri Laburisti astjena. Fuq Facebook, residenti kommentaw li l-fatt li wieħed mill-kunsillieri Laburisti astjena turi kif hemm elementi fil-Partit Laburista li mhux komdi jivvotaw kontra l-proġett. Minnaħa tagħhom il-Minority Leader John Baptist Camilleri u l-Kunsillier Lokali ieħor tal-Partit Nazzjonalista Eril Kutajjar tennew it-tħassib ta' residenti li l-kobor tal-bċejjeċ tal-baħar li kienu aċċettati skont il-proġett tal-Gvern kien se joħnoq il-bajja u saħansitra delizzi tal-iskalin fosthom il-lob tan-nar fil-baħar. Fuq kollox kien innotat ukoll kif dokument ta' 60 paġna ma kien hemm l-ebda referenza lejn kif ir-residenti setgħu jibbenefikaw minn dan il-proġett. Ir-rapport kollu li fih ma nafx kemm il-paġna x'issa rajtu sa nsejt imma fih xi 50 paġna, imkien fl-ebda sentenza ma jissemmew ir-residenti ta' Marsa Scala. Ir-residenti ta' Marsa Scala se jibbenefikaw minn tal-proġett jgħidu lili, imkien ma jissemmew laqqas sentenza waħda. Tal-istess idea l-eks sindku Laburista ta' Marsa Scala Xarlu Mifsud li waqt li kien qed jispjega l-vot tiegħu kontra l-proġett wera kif dan mhux taġid għal residenti Skalin. Fit-tmiem il-laqgħa b'insistenza tal-Kunsillieri Laburisti, il-Kunsill vvota b'maġġoranza favur għal mozzjoni li tajt li fil-waqt li dan il-proġett jitwaqqaf għal kollox ma tkunx eskluża l-possibilità ta' proġett fuq skala iżgħar kif spjegat il-Viċi Sindku Janice Falzon. Sejħa oħra studji preliminari dettaljati, assessjar fuq l-impatt ambjentali u konsultazzjoni wiesa fir-rigward organizzazzjoni fil-bajja ta' Marsa Scala fuq skala ħafna iżgħar. U għas-Sindku Laburista Mario Calleja mhux inkwetanti li ħadd mid-deputati Laburisti ħlif wieħed ma qabilx għall-iskalini għax qal li hu mhux xejn biex jindaħlilhom. Kwitawx l-oħrajn baqgħu gallerija. Ma tinkwitanix ta' naħseb illi dil-mistoqsija l-ħajja tagħmilha lilhom. Ma nistax nappellalhom ta' jien min biex nappella deputat. Dan f'konferma oħra kemm il-Gvern ta' Roberta Bela lest jibqa' dej bħal gaffa minn fuq ir-residenti u l-kunsilli lokali mingħajr ma lanqas biss jikkonsulta magħhom dwar proġetti kapitali u kbar bħal dan ippjanat f'Marsa Scala.